Iż-żgħażagħ tiegħi fejnhom? Hekk irrefera għaż-żgħażagħ ta' Team Start is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli meta s-Sibt li għadda bdew jinħarqu s-suffarelli għax jidrin Delia rebaħ vot ta' fiduċja mill-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. Malli tħabbar ir-riżultat li wara wkoll li terz tal-Kunsilliera ivvutaw le għal Delia, Clyde Puli ħareġ barra d-dar ċentrali sabiex jara ċ-ċelebrazzjoni tal-partitarji ta' Delia. Malli lemaħ liż-żgħażagħ ta' Team Start u lill-President Thomas De Martino, Clyde Puli mar jiġri għal fuqhom u beda jannaqhom. Iż-żgħażagħ tiegħi fejnhom? Sorsi fil-Partit Nazzjonalista sostnew li l-Emil ta' Puli kompla darras lil membri fiħdan il-Moviment żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista l-MŻPN li ilhom sentejn fil-mira ta' tmexxija ta' Delia għax il-maġġoranza tagħhom jappoġġjaw lill-fazzjoni Busuttil u jqisu lil Simon Busuttil bħala l-kap tagħhom. Skont rapport imħejji mill-MŻPN, jidrin Delia mhuwiex il-kap ideali sabiex imexxi lill-Partit Nazzjonalista u jemmnu li m'għandux jibqa' jmexxi lill-Partit Nazzjonalista. L-MŻPN huwa immexxi mill-President Joseph Grech u l-Viċi President Niki Azzopardi, it-tnejn qrib Simon Busuttil. Fl-MŻPN hemm ukoll Emma Portelli Bonnici li ġabret il-firem sabiex Delia ma jibqax kap. L-MŻPN, moviment li ilu snin twal imwaqqaf fil-Partit, huma urtati għal mod ta' kif Delia warrabhom mill-Partit. Fil-fatt Adrian Delia dejjem jaħdem u jinvolvi lit-Team Start għaqda taż-żgħażagħ li waqqafha u Puli. Iżda is-Sibt anke jekk Delia qal li se jagħmel it-tibdiliet, Puli kompla jifred u jaqsam il-Partit u sejjaħ lil Team Start bħala żgħażagħ tiegħu u tal-fazzjoni Delia. Żewġ ferat fl-istess partit. Iżda qal jidrin Delia u tmexxija tal-Partit, Team Start hija l-għaqda taż-żgħażagħ tagħhom u l-MŻPN hija l-fera taż-żgħażagħ tal-fazzjoni Busuttil. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.